Aktar minn ġimgħa wara li ġew żvelati eluf ta' messaġġi bejn id-deputat tal-Labour Rosjan Cutajar u negozjant akkużat bl-involviment tiegħu fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia Jorgen Fenech, Cutajar għadha membru attiv f'dan il-grupp parlamentari Laburista. F'dawn iċ-chats sar magħruf fost diversi affarijiet oħra li Rosjan Cutajar kienet informat lil Jorgen Fenech li kienet se tagħmel bħal ħaddieħor u tieħu ġob bħala konsulent fl-ITS għaliex kulħadd kien qiegħed jitħanżer. Diversi persuni saħqu li wara stqarrija bħal din il-Prim Ministru mexxej tal-Labour Robert Abela kien se jieħu xi forma ta' deċiżjoni jibsa fil-konfront tagħha. Madankollu, Rosjan Cutajar aktar minn ġimgħa wara għadha tifforma parti mill-Grupp Parlamentari Laburista. L-erba' wara nofsinhar, NetNews staqsa lill-Ministru responsabbli mill-Pulizija Byron Camilleri kif ukoll lill-Ministru responsabbli mill-Qrati Jonathan Attard għalfejn Cutajar għadha tifforma parti mill-Grupp Parlamentari Laburista u jekk iħossuhomx komdi jassoċjaw ruhom magħha. Komdi intkom tassoċjaw ruhom magħha qalet illi kulħadd jitħanżer. Min kien jitħanżer? Saqsejtu min kien jitħanżer fih dan il-Partit Laburista jew komdi wkoll b'din id-dikjarazzjoni. Iżda l-unika risposta li rċevejna kienet dik illi jażlu illi ma jwiġbux minkejja illi huma eletti mill-poplu biex jagħmlu propju dan. Bil-Ministru Byron Camilleri ifarfara fuq il-Prim Ministru. Naħseb li il-Prim Ministru kien ċar ħafna u m'għandi xejn nżid ma' Il-Prim Ministru ma tantx kien ċar Ministru. Madankollu d-diskors tal-Prim Ministru ġie deskritt minn bosta bħala wieħed li ma kien ċar xejn affattu partikolarment f'intervista li saret llum it-Times of Malta fejn ammetta li sansitra du lanqas biss kellima iżda saħaq li ħadd ma huwa akbar mill-Partit Laburista madankollu ftit tal-jiem qabel ma' NetNews qabel saħaq illi Cutajar diġà ħallset il-prezz politiku diskors deskritt bħala konfliġġenti ħafna. B'mod dirett għadni ma tkellimx ma' Rosjan Cutajar iżda l-messaġġ tal-Prim Ministru mhux neċessarju illi jiġi komunikat fl-aqgħa wiċċ in wiċċ dak il-messaġġ wasal nemmen illi wasal. Rosjan Cutajar għal kontenut ta' dawk l-istess messaġġi diġà ħallset il-prezz politiku. Kulħadd trid jerfa' ir-responsabbiltajiet tiegħu nemmen illi ħadd mhu akbar mill-partit u naturalment ħadd mhu akbar mill-pajjiż. Ħabba l-kontenut ta' dawk il-messaġġi kellha terfa' l-ogħla prezz politiku bir-riżenja tagħha minn segretarju parlamentari. Minkejja dan kollu għat-tieni darba fi ftit jiem il-Ministru responsabbli mill-Ġustizzja għażel illi ma jitkellem xejn fuq is-suġġett minkejja id-domandi illi qed isirulu u minflok b'skumdità kbira għażel illi jaħrab il-ġewwa. Għalfejn tiddeċidu tibqgħu żommuha magħkom Rosjan Cutajar? Għandu twieġeb? Ma xibniex. Ministru Attard, inti komdu bid-deputat Rosjan Cutajar għax ma weġibniex u tidher skomdu. Tidher vera skomdu, Ministru Attard. Francesco Catania, għal NetNews.